Gvern ġdid se jimxi mar-regoli finanzjarji tal-Unjoni Ewropea. Il-mexxej Laburista Joseph Muscat qal dan waqt laqgħa ta' dialogu li kellu 3 wara nofsinhar mal-President tal-Kamra tal-Kummerċ Tancred Tabone u l-membri tal-istess Kamra. Joseph Muscat qal li l-ebda programm ta' tnaqqis fid-deficit ma jaħdem mingħajr tkabbir ekonomiku. Għalhekk qal il-mexxej Laburista gvern ġdid se jkun qed jiffoka fuq is-sostenibilità. Żied jgħid li bir-regoli tal-lum mhux sostenibbli illi l-istat waħdu ikun il-mutur tal-ekonomija u qal li l-viżjoni tal-privat m'għandix tkun imxekkla. Joseph Muscat qal li jekk hemm il-darba jingħata l-fiduċja, gvern ġdid se jaħdem biex inaqqas il-burokrazija żejda li teżisti u b'hekk dan il-ħin moħli fil-burokrazija jintuża b'mod aktar produttiv. Tkellem ukoll dwar il-politika tal-enerġija li pajjiżna qed ibati minħabba n-nuqqas tagħha. B'riżultat ta' hekk għal Joseph Muscat qed ikollna niddependu minn pajjiżi oħra. Joseph Muscat qal li gvern ġdid jemmen li Malta tista' ssir aktar kompetittiva billi fost l-oħrajn jorsu l-kontijiet tad-dawl u l-ilma.